Studju dwar l-iskema ta' tapering tal-benefiċċji li ddaħlet fl-2014 juri kif din waslet biex aktar minn 9,000 persuna itejbu l-livell tal-għajxin tagħhom u jidħlu fid-dinja tax-xogħol minflok jibqgħu dipendenti fuq l-assistenza soċjali. Irrappurtat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd hekk kif ippreżentat ċifri fatwali minn dan l-istudju mill-ekonomista tal-Bank Ċentrali Kurt Sant. Is-suċċess ta' din il-miżura jista' jitkejjel b'mod ċar ħafna meta wieħed iħares lejn in-numru ta' persuni fuq il-benefiċċji ta' assistenza bejn l-2005 u l-2013 u bejn l-2014 u l-2022. Bejn l-2005 u l-2013, snin ta' amministrazzjoni nazzjonalista fejn il-miżura ta' tapering tal-benefiċċji ma kienx teżisti, in-numru ta' persuni fuq il-benefiċċji ta' assistenza żdied minn 12,466 għal 15,145 persuna, żieda ta' 2,679 persuna. F'dan il-perjodu żdiedu l-aktar dawk li gawdew mill-benefiċċju tal-ġenituri singli, hawnhekk kien hawn żieda ta' 1,485 persuna. Dawk fuq il-benefiċċju soċjali żdiedu b'1079 persuna, filwaqt li dawk bil-benefiċċju tal-qatt żdiedu b'115 persuna. L-aktar sena li fiha ġiet reġistrata żieda ta' persuni fuq dawn il-benefiċċji ta' assistenza kienet l-2013. Hawn kien hawn żieda ta' 1,303 persuni. Madankollu l-folja nqalbet malli daħlet l-iskema ta' tapering tal-benefiċċji taħt Gvern Laburista fl-2014. Dan hekk kif minn 13,430 persuna fuq il-benefiċċji ta' assistenza fl-2014 dawn niżlu għal 5,889 fl-2022, tnaqqis ta' 9,256 persuna. L-akbar tnaqqis ġie reġistrat fost dawk fuq il-benefiċċju tal-qatt hekk kif bejn l-2014 u l-2022 dawn il-persuni fuq dan il-benefiċċju naqsu b'4,115 persuna. Kważi l-istess tnaqqis ġie reġistrat fost dawk il-persuni fuq il-benefiċċju soċjali, hawn il-persuni naqsu b'4,038. Aktar kmieni din il-ġimgħa f'konferenza tal-aħbarijiet l-ekonomista responsabbli mill-istudju fuq din l-iskema spjega kif l-iskema ta' tapering ħallet l-akbar effett fost ġenituri weħidhom mhux miż-żewġin, fejn instab li l-probabilità li jsibu impjieg kienet aktar mid-doppju. Fl-istess waqt, benefiċjarji għawċin kienu fost l-aktar li rnexxilhom isibu opportunitajiet ta' xogħol.